radju tal-Università jippreżenta tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għamlija u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, jekk tiftakru il-ġimgħa l-oħra iltqajna ma' Gianni Borċ Grixu li da skemm interessajna ruħna fih da sekk ieħor u ġalna nisimgħu iktar. U fil-fatt illum sa nkomplu mal-ġimgħa l-oħra. Natik merba Ġan. U illum kalla jrid għandna ħafna xi ngħidu u ħanibdew minn dawk l-għannejja li kienu jgħannu fil-oli dak li ngħidu li aħna labor mliża jew ħafna ismijiet oħra ma ħanoqogħdu fuq kalissa. Se nisimgħu lilek. Inti x'tiftakar? Min kienu daw l-iktar li tiftakar ta' żmienek l-għana Labor Mliża, tgħidilna? Jiena niftakar ħafna, Sur Ġorġ, ma ngħidlek. Għajdlejli. Xi ħadd ninsa żguru. Tibżax? Għax da kollu ċajtu jiena nikteb ma nafx. Tibżax. U ħanajdhom kollha blamment. Inti ibda li niftakar ngħidlek. Għajdlejli. U la ngħid minn b'dak l-ewwel u t-tieni. Sew. Kollha ħansemmi ismhom biss. Tajjeb. Nibdew pereżempju minn kalmu tal-ħaxix. Sewa. Jgħidu l-ħaxixu. Sewa. Issa dak ngħidlek l-istorja tiegħu. Tajjeb, tajjeb. Xej jogħġbok int. Għajdli. U da marwel polis mis-Ġewi. Sewa. Għamletu. Sewa. Għamletu Ġanni jew? Ġanni għamletu. Sewa. Paolo Sejker kien Sewa. jgħallu Jani Feroli. Sewa. Sepeta Sika. Sewa. Il-Fenka. Sewa. Insomma ħana it-Tollir Jani ġwada kol Feroli. Toni ju? Toni. Tollir, sewa. Il-Ġarmanis kien Jani Feroli u kol daw bitqajt maħħom. Sewa, sewa. Il-Zinzla. Sewa. U Grazzi u Ellun. Sewa, ta' ċanċa? Ta' ċanċa mezz-zejtun. Sewa. Da issa laħaq superstar u kol Jani Feroli. Sewa. U l-izgej, insomma, Sewa. biex jtnajd dak l-ħjar u l-ħor, tinsemmi li niftakar. Hemm ukoll Ġanni id-Duwija xi? Hemm Ġanni id-Duwija dak antik. Sewa. Konna ndoqqu flimkien insomma dak joqgħod ħadejja kien. Kien doq ukoll dan? Lek u kien Janni. U kien Janni. Jien kont ndoq miegħu għand Rapert Daggassax. Sewa, sewa. Rapert Daggassa kellu jdoq ukoll il-kiterra jismu Gejtu, Sewa. ma kien idoq mill-aħjar. Sewa. Insomma jien kont nitreni miegħu ukoll. Tajjeb. U ħana konna ndoqqu fil-roli, pereżempju, mmorru għand il-Garamejx, kun hemm Pawlu l-Bozen. Sewa, sewa. U ta' ċoq u t-tappa li għafillu. Sewa. Insomma jien moħħom. U ġili anki kien jiġindri maħna, imma l-iktar kon għandur bejnietna, nofs il-lejn. Indri etajta l-indri Il-pupa. Sewa, sewa. Issa ħad iġu għamela għal tal-ħaxix. Il-ħaxix. Għal-kalmu ta' ħaxix. Sewa. Dak għajdinna. Daka l-iktar wieħed li naf kważi jien. U għalix Ġan? Għax daka kien joħdejja. Sewa. Di joħdejja. U jiena kont għadni qed nitgħallem, mhix vordiri kont għadni nitgħallem kont naf ħafna, ma id-daxxej li kont naf rrid ngħinu għalih biex ju Janni fil-għoli. U kien ikbar minni allura? U żgur ikbar minni kien, żgur ikbar minni, biss ilu 138 sena da. Sewa. Kalmu ta' ħaxix. Isu. Għalli għafilu kien Janni mill-ħjar, t-miex jtnejb xaħġu. Għal 1961 mela miet. Kħiġi, 38. Xaħna għedin nirekordjaw. Definitiv design għadna. Eżatt, l-axħar ġemat. Ejwa. T-design. Ejwa. Sewa. Insomma. Karnu. Da Karnu, per eżempju, kien jgħid li jisma. L-lum ma diġi Passanana, niftakar fiħ, kien Janni miegħu. Ġanni u koll jisma Passanana. U kien Janni xitnej miegħu fil-oli. U jien perslu kon, kien jgħid li għod attenta. Għaxin kissa kitara fuq rufsek. Għaxek kien jgħidli, xu mizzuri, u. Somma ħutu kollha ħbib Għax kien jgħidlek hekk? Biex noqgħod attent peress li kont qed nitgħallem. Biex hu rani jagħmilha tajjeb joqgħod jikser u jagħmel is-saħħa u kollox hu. Mela inti inti tallimt ir-ritmu minn għandu? Minn għandu l-melodija ħatta. Tal-Anja fil-oli. Il-Fordieri Janni fil-oli, fil-waħda, bil-waħda, bit-tnej. Għana mhux ngħidu l-Labor Mliża. Janni fil-oli. Skont kif jagħmel għan nimxu miegħu għana dal-kiterri, tifhem kif. Daqqa b'waħda, daqqa bitnej, daqqa għandi xi waħda spirtu pront imma ftit, għax dak kien qiegħed imħarreġ fuq l-għana fil-għoli. Kellu l-ksur, l-vuċa, ħelu tifhem kif, saħħa f'sidru, ma tfax jenta karmlu, biex xorra l-leta, imma insomma, daw li qed niftakar qed ngħid jinta. Għax jena dafhem billu qed ngħidlek jien hu. Tibżax. Fuq Karmlu qed tgħidilna. Karmlu, ja. Da żgur, dakka kien kont indoqlu s-sol kont ndoqqu l-sol ngħidulu aħna 3 waħda dak iż-żmien. X'jiġifieri? 3 waħda biex jinaqbdu żgur.
Dejjem indoqlu jisnu kaxkira. Sewa. U janek veloli. U jindoqlu pesu kaxkira biex ma noqgħodx għak joħroġ ftit jew jien. Nkunu qegħdin eżatt it-tnej. Sewa. Dejjem indoqlu nolli dejjem kaxkalis fejn fuq biex dejjem jidħol miegħi. Sewa. Biex ma jbatix allura. Biex ma jbatix. U jikser kemm irid hux, meta doqqek. Għala għana fil-għoli, jikser kemm irid. Għax inkwadni għallib klux jinnajdu għana. Dejjem nħallem, paxxut. Tajjeb. Insommu. Sewa. Mela fuq Karmnu, mela tkellimna bizzejiet u tnidem minta wieħed. Nifakru sewa. Issa, ħalli niġu il-ġimgħa l-oħra semmejna bosta minnhom, ħalli nitkellmu fuq tnidem importanti li tiftakru ħafna kif qedli, Karmnu Tapp. Dak Karmnu Tapp kien idoq. Karmnu Cardona. U għandu diski dak. Min fejn kien dak? Dak minn ħorqolmi, dak bħali minn ħorqolmi. U kien idoq il-Marsa, jew kien idoq il-Marsa għand il-Garameġ, għand Lucy, il-Teġew Muse, għand Karmi Tawistin, insomma, konna morru kollum kien il-Belt, għand Pawlu tal-Petrolju u Pawlu Karti, konna morru kollum kien aħna bejn. Inti id-doq primija jew ta' kumpanjah kont? Il-bicċa kbira kont nikkumpanjah jien il-bicċa kbiru. Imbagħad ħafna minn għandu. ħafna melodija minn għandu. Pero misaddoq Pawlu ta' dak. Għaliex? Għax kien id-doq ħelu wisqu. Ma u kien ħarġek, kien jgħidlek id-doq xek u d-doq. Kien jgħidli u kien jgħidli issa jkun il-pinna neħħija. Ma bqajtek naħħiż il-pinna. Bla pinna. U bdiet bla pinna. Bħalu. Għax hu ma jsammax kien id-doq ħelu. Qed tifhem. U kien jgħidli hekk tissamma ġibu speaker. Hello, speaker, samma żguru. Kien konna tiddiskrivinna l-karattru tiegħu kif kien dal-bniedem? Ħadd ma jaf xejn fuq kważi. It-tab? It-tab msemmi u Karmnu Cardona. Ija, msemmi, imma ħadd ma jaf jitkellem fuq. Ma nafx il-għalem ma jitkellmux fuq, xorsi l-lum is-siplejra ta' Tibżax. Pero jiena mhix xi ħaġa, jiena Italija neħilu kappellu. Italija nsibu l-ħjew qed Malta. Bħala karattru kien jagħmel l-aħjar. Kien kollu. Du għamel diski ħelwin insomma, da tifhem. Meta tgħid għamel id-diski, x'ix diski huma? Mid-diski Martinu. Kien janni ċelja per eżempju Xudi, Semenza, George Elliot, insomma dawl li niftakar jienu. Jien miżżajru. Tajjeb. Imma niftakar xi ħaġa minnhom. Għax kont dilettant tagħhom insomma, u daqqa tagħllem diska u daqqa tagħllem oħra. Insomma, tifhem kien hemm ta' ċoqdejn idoq miegħu, il-Bożen idoq miegħu. Kenna mi kumpanjana hemm wieħed jiġi l-Bożen jismu Peppi, u li għol kien ħabib tiegħu wkoll Ton il-Moqli. U konna intaqgħu Garameġ ta' Lucy. U kien jiġi fittixkom jew intom kontu tfittxuh? Aħna nfittxuh. Sewa. Għax hu kien joqgħod beqgħda fil-ħanut u aħna mmorru daqsxejn fejn Karmnu. Sewa. Kien jiġi miegħi Miru, għax Miru dejjem miegħi. U kont mmorru ndoq operazzjoni bida xejn għajt ħanamel sija hemm u minn sija tiġi 4 u 6. U x'kien ix-xogħol tiegħu, Karmnu? Jena ma niftakru qatt ma għamel xejn. Sekken niftakar jienu. Tajjeb. Dak minn ħaqru mi wkoll. Tajjeb. Ħan nisimgħu issa ġana, tkellmu ħafna fuq ħadd ieħor. Issa nitkellmu fuq billi nisimgħu. Però sejtna dak xi tiftakar bil-motu. Il-Grezzu ċanċa ma semmejt election yani xi waħda wkoll. Għajdina fuq. U l-Eżgejz. U le dak Grezzu jdoq. Għajdina fuq Grezzu. Kien jdoq insomma dak kollha taqgħu kollhom kien daqqa żejtun għand u daqqa ġolin. Sewa. U jgħidli ħanani waħdejn ġan. U konna biċin insomma Janni. U Janni allura. U Janni fil-oli. Tajjeb. Kien Janni fil-oli. Kien Janni ma l-Eżgejz u għolda. Tifhem? U insomma l-Eżgejz Janni tajjeb tammel l-aħjar u kulta. Għax jiena ngħidlek is-sewwa kultant mill-ħaxix u ma narfux. Isma'. Bejn u bejn ħaxixu, għax naħsebhom mit-tnej xorta jien. Tajjeb. Tnej ħelwinu. Għandu dak il-falsett fleħnu. Tijom il-pejum, tijom it-nej l-ewel. Għandu l-falsett fleħnu. Il-melodija sabiħa. Għax u laqwa ħaġa, hija fil-melodija u. Waqt ma tkun sa fil-melodija, għana fil-oli, ma tistax tani. Għax bil-forsoż titħoss. Għak ma tħoss, bħaddaq, ma tħoss, ma tdoqx. Inti. Walla t-kordew għax jek ma tħoss. Għattajt kas il-klim li jgħidu, ma tkun għedin jannu. Il-klim li jgħidu. Ġieli noqta għassab ġieli ma nifhimhomx ta'. Għajdlek is-sewwa ġieli ma nifhimhomx. U ġieli nifhimhom noqta attent għalihom għall-kliem. Biex ikun xi wieħed ma tantx ifhimha, nfehmielu. Imma daqqa nifhmu daqqa liha. Però jiena nħobb xi b'dak il-ksuru u l-leħel. Jien ninsa kollox, itqabbilu kollox.
U min ikun dilettant ta' dawn l-affarijiet mi oġġet ikas. Bħal meta nisimgħu pereżempju Dita Lodovilla pereżempju Stonnelli u hekk. Ma jien ma nifhemx. Imma dak il-ksur nħobb jiġbih. Għax il-melodija toġobni. Tajjeb. Ħa nisimgħu issa biċċa mill-mużika tiegħek. Nisimgħu. Thank you. Mela, emmek ġan, dina xisema, nismajna. Di jisema l-bikja. Sewa, u ġasmeni għalġimma l-oħra. Re minor l-bikja. Pero did-darba nisemawa ċerta ħlewa iktar. Għalix, di xamilt fija di? X'kien is-sem tiegħek fija di? Fuq il-melodija ta' Iva. Fuq il-bit. Iva. Għax kombinazzjoni jena kont qiegħed id-dar. U għamil biċċa waħdi. Sewa. Imma mbagħad waħdi mhux ħankompliha hu. Għax meta jkollok minn jgħinek aħjar. Sewa. U kien hemm da Tony Patch. Iva. Nafju kapaċi doqqu, għax mhux ħajkumpanija kulħadd hekk di. U kumpanija hekk. Tajjeb. Dal-bit għamminni hekk. Tajjeb, proset. U ġobni dal-bit jienu. Veru. Nista' ngħidlek li. Ġelli nagħmluh bħala tango daħna. Ngħid għalih jien ġelli nagħmlu bħala tango, da għamiltu il-bit hekk għamiltu hekk. Għax ħadd ma jdok xorta fid-dinja. Issa ħansemmu xi għannejja oħra. Pereżempju, il-kamlu muskat, il-bambini tiħil umor, il-ġinġerat li għajdu l-intel biskuttelli. Daka nafu żgur dak. Karmlu jismu. Iva. Daka kont ġeli mor noħorx miegħu mhux biex inbieħ ta' kien jgħidli imxi miegħi taslima. Qasam il-ħobs. U kont immur miegħu jien ma tafx int. Daqqa forsi ħaddu temmen hemm, daqqa biex nitħabtu fuq l-għana. Sewa. Xifra xie kont immur għandu. Kont kelli jiena tnej jikkumpanjawni, ċertu għet li mqabbi zeppi l-għanija fuq ta' u daqqa. Iva. Zeppi li mqabbi u x-xafarir l-eli u konna mmurru li msida. Sewa. Taf kem kelli żmien dak iż-żmien hu? Kem? 16 kelli ta'. Tajjeb. Għax naf blizzat għax kont nizzel minnem kont nkun biex ħawru tal-pjeta u kont nizzel l-msejda ndoq. Insomma, konna nsibu lilu ġili ta' maħna u kol ta' dak iż-żmien. Tajjeb. Għax u bil-forru kollu u konna nizlu insomma biex janni. Milu xie kellim t-tifel tiegħu da Karmnu għax
Taf kam għadu zmillu, għandu 93 maluqa. Berikalla. L-Emberikallu. Għadu għurrajta. Tajib. Għax jitla miegħi mill-imsida kultant jarani, jiġi għata xawru fejn għatawjen. Insomma, ġużi parrokil, il-ħamrun. Insomma, ma taċċent, baqa jħobli, iwassani. Fuq ix kontu titkelmu? Inti kont mur miegħu biex ibieħ? Xej, il-ħin kullu fuq l-għana. Tajib. U jgħid li kif mort, u jien illu kif mort, ma tafxemti, jien kont għadna t-netallem dak izmienu. Sawa. Imma insomma, kont nuħu peċikiru. Sawa. Issa, fuq l-polizja s-sġiwi. Kien janni ma Polu Sejka li jemuta, l-iktar l-imsida. Blilu bis kien ifittex l-imsida, u ġelli monna anke l-qajjan safrim kienu. Imma il-Polu Sejka kien ifittxu weswe biex jannu fl-imkien. Daqqa spirtopron, daqqa fil-oli. U ma tafxent, insomma, kuna għatawek. Mela, semmejtlek l-polizja s-sġiwi. Dak janni fil-oli u koll. Bil-wahda. Tiftakru inti? Niftakru, pero dak għafti daqqejtlu. Għax dak kombinazzjoni konna sarata jisma, li jkun hemm sarata u jiġi biex janni. Allora jkun hemm xerba jannu bl-ispirtu pront u ċedulu biex janni xi ħaġa fil-oli. So, fejn il-qatt miegħu inti fidan? U dak daqqejtlu feħwien kollha kważi. Għax fej imur ġili janni li windoq mhix waħda dar, minn ikun hemm idoqlu. U kelli waħda Sant'Anton sarata ġiani u kollim daqqejtlu lilu anke l-Anġlu x-xum, emmek għad niftakar, dejjem ilu 30 sena li għatna id-lekta. Mill-innas. U semmejtlu kol il-ġan id-dowija. Dak minn fej kien? Dak kien kombinazzjoni kien hemm Rafael tal-Gassem, jew ħadejhu, bib ma bib. U jien kont netgħallem il-Keterjan għand Rafael tal-Gassem. Għax hemmhekk tal-Keterjan jgħid għax kellu Rafael tal-Gassem li għafelu hoħ gejtu. Għad-supparti dawk. Daw kont ndoq, emma xgejtu kien doq kellu d-diski. Kellu l-fa, iktar kien joġobni, kellu xej sol kurdat joġobni, u taf li tkun dilettant, daqqana jillu kif, daqqana u nara, tkun għajur, u t-tallem. U ġanni għaddu kien janni xitnejjem u kollu. Peress li kien joqbib ma bib, kellu naħellu dakta. Ġanni għaddu għax noqt niftakar najt, dak kien janni ħelu, kullħat kien janni ħelu, u jimmu ħoppen maqdar ħattu. Għanajlik, il-ħin kod issemmi da diski. Inti ftakar meta saw l-ewwel diski għamluhom barra minn Malta. Jena iftakar ftit għax jena kon żgħir meta għamluhom. Jien meta għamluhom id-diski miżgur kelli 8 snin. Ma nafx eżatt bej wieħed ieħor. Fit-30 għamluhom dawk, x'imkien 29 u 30. Mela jiena ħadwilet fit-23. Imma aħna ġifieri mhux tal. Ġifieri ma niftakarhomx eżatt. Sewa. Kon żgħir. Ma tiftakarx jgħidu. Sew qedna kważi. Żgur. Kelli xi 8 kważi seba'. Issa bniedem ieħor semmejt li kien Faffarinu. Ġanni Faffarinu, dak għam bil-belt. Dak kellu sieħbu. Iktar nestieħbu jien perezzi għannu fl-imkien. U aħna konna ninżlu għan Pullu Karti, għan Pawlu Karti, x'għandu t-tifel tiegħu Pullu, li akkompanja. Ejju, akkompanja wkoll. Daka kont morandu jien u qabel ma kont morandu jien kien hemm jgħidu wieħed minn kull Ġermaniż. Allo kien janni fil-oli. Taħsbu mara taqt janni leħnu kontra vuċi jiwa, imma kien janni ħelu, kellu ksur ħelu. Il-ħanu taħħu fej kien dak? Tal-Franċiżi għadni niftakar, kien fil-kantoniera. Sissa għadni niftakaru. U għemmek, inti kont mur id-doq, konti hu kitarra miegħek? Le, ma konx hu kitarra miegħi. Il-bicċa kbira dejjem ikollu 3 dentlin żgur. U jien meta kont mur mitħos għal-belt, Metħamu safej Pawlu, jew vidumu kiex kien ibdobu wkoll dak iż-żmien qablu. Imma mbagħad Pawlu Karti kellu l-kitari xi kumpanija tajjeb ukoll Pawlu Karti għalli ħbillu kien ukoll. Missier Pollu. U kont immur hemm insibu kitara l-istiju, ma kont tala xejn miegħin. Għalfejn għandek kitara l-istijem, però kien hemm min jieħu tiegħu ta' biex idoq tiegħu stess, imma jien ma ħabbex rasi, indoq dik u bl-oħra, illum leta, illum tiegħi rrid. Illum mak ma jkunx tiegħi ma nħux biġi. L-imta għal-ħja li sibom l-esti u kella tijak? Jena kuħan sibom l-esti u ħja, pero jena għalija għandi keterra. Il għandi 60 sena. 60 sena zguj għandi. Għax kont niftakar kont għand parrokkil, ġenglis u beħjeli. Kont zaħir. U jgħada għandi, d-dar għada għandi. Saħalleta fil-gwador u b-bew għandi bl-oħra u biex nifza għalija. Imma dak iż-żmien x'kienet ir-raġuni kienu jħalluha minn din din il-kitarri? Għadi. Għax li huwa wieħed jien kont imur. Toqgħod li fej u fejn hu.
immur nħotija jew xaġa jkolli aptit. Nara kateram dan la, nagħdu important doqda xejn li mallem. Għax kon direttan konu biex ndoq. Speċi kienu l-istedina għamin jitidoq. Żgur kun l-arresti. Imbagħad kun hemm remur f'daqqa jdoqqu. Għax għan ndoqqu anke minnu doq prim ta'. Per eżempju nikkumpanjaw xulxin. Dak idoq prim, liħu doq prim, min doq prim. Nikkumpanjaw xulxin. Issa diġi li smajta minn dak li akkompanjaw. Li jgħidu l-ek mux kullħat jaf ikkumpanjaw, di vera? Veru. U għalli? Laqtajt, enti, eżatt, sewat li. Għax mish kullħat jisma xorta. ħadd ma jħol xorta. Ekku kun anke skordat. Eżempju, mish kullħat ta' biex ma jħax kullħat. Għax jemmin jaf jikkorda. Imma emmi per eżempju jibqa' għaddej. Ikollu prima, sekonda, xeni, skoldata, ma jħossix xejn tħandallaħ ftit. Mish bħalna. Għana l-ndoqqu prim kważi kollha nafu kurdawu. Jena ġeli kontu ndoq xandir, per eżempju, nismaħa nizledda xejn tal-laħħa. Anzi ġeli nkun ndoq trasportat un tal-alpima sa fuq nedu la kurdata għana, u nizzel sesta jieġi naturali, son naturali. Biex tamlu għek tkun tisma tajjeb. Sa kem janni nirranġa wahda. Mbad ndoq la xej bil-mut, sa kem jarġa janni li għun nirranġa l-ħora. Biex nibqa dej il-program. U ġili kellek il-problema bħalma jgħidu xi primi chitarristi tar-reħisfel. Jgħallem ħafna. Sewa għalulek. Kif. Sewa għalulek xi reħisfel jiġi jisuhom doddaq. U jisum tarrax, jisum qodmu l-kurdu ġodda jkunu. Jena insomma nsibda xej waħda ħażina r-refuq ħjar għalihom għax ma li tmess il-kordi jisu jiġu qompjena mbagħad. Fit-tinduna tajt ir-refuq. Għara zeppjeta ċoqqa li għafilu kien ibbati bdi. Li ġan l-lum mux xan korda u għammalajx, iħob jekkorda dak korda tajjeb jirita, u ma tijax tort. Għax ħarta korda tajjeb, bħal meta jgħidu per eżempju ħaridum tifressija u torqa kwarta, mill-li id-dum ħafna ma torqa ċej. Ekku, tajjeb. Ħalli ġan nisimaw issa silta oħra minn tiegħek li sabu kol ħadkun interessanti bħal oħra. Mela, ġan, dina xisima di? Di propja re maġġora. Sewa. Imma Van Napoleon, preset ndoqqu hekk, ndoqqu iktar għani anke la melodija tal-preje. Sewa. Għallin semmu Spiritu Pront. U għalix?
Għax peress li meta għannu spiritu pronti, kuma. Bet ndoqwa spiritu pronti. Li wieħed jagħmel għanja waħda l-istess għanja u jindaqqa nagħmel l-għana daqqa nagħmel murdija tal-prejjem. Tajjeb. Issa wieħed ġan, wieħed mill-għannejja il-kbar li l-lum għadu jinstama ma l-istess bħalek mimli blomor. Huwa Ninu Galja il-Kalora. Xtejdidna fuq Ninu? Dak Ninu Kalora, jekk għandi amment, sewa jiena naħseb li għandi amment, u mhix xejn ħanajt ħażin. Daka jindaqqiet l-ewwel darba. U kien miru, għax miru dejjem miegħi, għax fejn jiġi miegħi. U darba kellu ħabib tiegħu għadu kollu, illum imsiefer, jismu Anġlu Ruxa jgħidulu. Iktar janni fil-għolin kella spiritu pront. U dan Ninu Kalora sabu wieħed minnhom kien ċertu wieħed Anġlu dar qed ngħidlek jien, ir-Ruxa, u għallu biex jgħanni xiftit. U dan Anġlu Ruxa, da peress li ma raħ, ninsa ta' dak jgħet l-Awsar jessa. Insomma, kellu għet ħabib tijaw ġimm l-Awsarja. U għallu għanċ, għallu kif namlu, għallu nġibu t-nej id-dar, għallu ħana nannu t-nej, għallu nħdu biċir bejnietna. U kellu dar qoddim l-isptar għadna jiftakar. Għallu l-keteristi u tħossi moment. U dan Anġlu dar Ruxa konna ndoqqu għand Pawla Zundajruwa. Kien janni fil-għoli bikara. Qoddim l-istazzjon, naħseb? Fil-istazzjon eżatt, ma għalik. Il-lum jgħat armad bil-fajenza għandu. Ħanut. Ħanut. U jena kont murem ħabbaġlu, konna ħbib jaraw Anġlu. Jimpeslu kont nanni xeħani bil-mot l-għolem u ma jkurem ħadd ikunu ġewwa. Kont nammi korx nanni waħda miegħu, daqqa bil-waħda, daqqa bitnej. L-lum leta. La Bormliza. La Bormliza. Però ma għabsar, Jient. Imma għax jena kont dirtant għal-għana ħafnu. U dik il-melodija edha fuqi. Għax Karmnu narġaw naqaw fuq Karmnu għaxix għalli għafillu kien jgħallimili ju. Allura miex nanni bħalu da, għasedeja. Ma speċi tħajjar. Ma namel xi waħda. L-ewwel hemm insomma. Imma Anġlu kien janneħlu koll qed ngħidlek jien Ruxa. Insomma da biex ma ntawlewix. Fuq Ninu. Ninu Kalora. Dan kirrani Anġlu lili. Għalli jisma għalli ġiwet mill-Awsarja ġan, għax kien jiġi l-pjazza, insomma jarani biex noqdu nitħattu, għalli għawet mill-Awsarja ħabbib tijaj. Għalli għandek biex tiġi d-doqna sija, id-dar tijaw. Għatlu, sambelli ġijina waħdek ħatani. Għalli li għalli għawet minna xar, għalli għanni mux ħazin, għalli ma għatmanna barra, għalli jisti. Għatlu ntiġibu, għatlu mbat namlu l-koraċana. U ġimi għawnejnu Kalora. Insomma, badna nirranġaw hemm it-tejp, għadna nrekordjaw, għadna niftakar it-tejp tar-rukken għajdu l-waħna. Zigarella. Zigarella, kon għajdu zigarella ħna. U għamilna zigaretta sija. Għabbat jani dal-Kalora, u Anġlu, imma dal-Kalora kien sarjana ta' biex jellu mux ta' imma l-Kalora kewinner, imbat għahna nartaħat biex jisnaqbu l-skorsi, u nartaħat, xinti għatli kif tafu. Sawa, u jgħatna l kif Sur Ġorġ. Nartaħat konna nżlu għand kan metawistin l-bicċa kbira, xemm ikun mit-tiġrija, u minn wara t-tiġrija, minn wara għallana, minn wara t-tiġrija, minn wara għallana, mbagħad jisma' u jien kont ninżel daqqa jien daqqa sħabi insomma. Però jiena ma' miru kont ninżel kun nartaħat. L-ewwel mmur wara t-tiġrija, naru t-tiġrija, mmur ndoqqu ftit, konna mmur għand kalmi. U dan jienu konna nsubu hemm. U darba nsortajtu jien, per eżempju, kien jannim Pawlu l-Bies. Pawlu l-Bies, tafu, de Gavariera. U jkun hemm Pawlu Sejkel, insomma, dak ismi il-bambinu. Kien ikun bidoq l-om il-klesis, Ninu l-klesis. U meta jiġbaj doqsija ġan, nrid doqsija, Pawlu doqsija, kuħat n-doqsija xurxi. U Pawlu l-Bies għad niftakar nisma jgħidu l-Ninu l-Kalora, għallu inti tista' tanni, ma menti fid-dinja. Għallu għax mawx minn daqsek, għad niftakara. Imma t-tfal tijaw nafon ftit ta' Ninu l-Kalora, immissa nafon sewa, da. Imma l-Kalora niftakru sewa, tista' kieġi xadarba u sa' sija. Tajib. Miru dejjem miegħi kien jgħid tajib dar-raġel Janni. Tajib. Issa, fuq Fantin, li wkoll għadu mill-bloma għal-qormi. Fantin, id-doq maħna wkoll kien. Ma kolħat kien id-doq sabiħ wkoll. Fantin darba, ma nafx jekk tilek fil-programmi l-oħrajn. Darba kien hemm Pawlu Sejker, kellu xarata kbira, ma tal-imsida, u kien hemm ċensu Pelitru għal fillu,
u għallilna biex umuru nikkumpanjawh. Konna żgħar għax tistaħseb Vantin ikbar minn sena. U xansu ikbar. U bdejna nikkumpanjawh monna xalata niftakar jena u Vantin nikkumpanjaw u doq. U jena konta jura ħadlu xi ftit minn tiegħu. Is-superstar issa. Ok, superstar per eżempju jena nafu jkun mal-Bambinu għax daqqa kien jgħajlu Pawlu. Sejker dejjem miegħu mal-Bambinu kien jgħadni mill-aħjar kollu. Insomma kien tifel daw. Imma llum sar raġelu, miżżewweġ ħabib tiegħi ħafna ħatnu l-Bambinu. Ħatnu l-Bambinu jiġi. Ġiġi li għadli biex ndoqlu ma nistax jenu. X'janni da superstar? Il-superstar janni kollu xu. Superstar janni spiritu pront janni tajjeb. U issa smajt erbaniet minn tiegħu Marizgej. Ħadd peċer ħafna bihom u għanġlu xom. Filoli. Sawa. U kollha b'tnej għamluha, kollha b'tnej. Intom tgħidu għal bombliża. Jom insomma. Għana Filoli b'tnej. Imma tiġġib skrifan min jiksel iktar minnhom. Tajjeb ħafna. Idu nsemmu wkoll lil John Laws. John Laws, ħanajlek. John Laws jena għamel diski miegħu. Għamel ċerba diski miegħu. Ġifieri għamilthom lu inti? Għamilthom lu jien. Il-melodija. Però l-melodija tiegħu. Sewa. Melodija tiegħu. Jgħidlek hu mela. Għax dak il-melodija jaf jagħmelha. Min ma jafx għamilu l-melodija jien. Ara Bambinu kollha jien għamilthom lu. L-Surġent għamilthom lu jien. L-Salvergew għamilthom lu jien. Imma da John Laws li dak hu jagħmelhom. Mhix għax ma jogħġbux tiegħi, imma hu jħobb jagħmilha biex iktar jagħmel bil-qalbu. Dak wieħed mit-tajbinu. Għax John Laws l-lukandi u da, monna fil-lukandi bejnietna. Ġu kont indoqlu jien dejjem insomma ma' Surġent. Meta ltqajt miegħu l-ewwel darba, John Laws? Ilu naħseb? L-tqul lilu, aħna konna fl-aqda għadna ma' Pawlu Sejker. Kien u ma kienx fl-aqda, imma aħna konna fl-aqda. U kienu ġaruni ċertu nisa għannejja u ma' minnu ma' u biex moċ nsemmi. Jgħidu li xtan biħ dis-sekkatura kollha. Insomma, darba konna għat niftakar għanti xortli. Ilu ta' fejġi. Ilu Burzabuġa. Burzabuġa ma' l-inturu għek naħat. Insomma konna ndoqqu hemm ilu 35 sena mill-inqas. Mill-inqas ta' u mbagħad iddajjat. U ngħidlek is-sewwa tlifta 5 liri jien. Għax min qabad idoq jew xi ħaġa minn barra l-qagħda kienu jagħmlu 5 liri. U konna weħednihom le, konna weħednihom jiena. Zippeta sika u għalli fil-lu tuqqala. Minna l-meret semmejtu taqala miskin. Konna weħednihom aħna 5 liri kull wieħed, insomma. John Laws kon il-kelma. John Laws, ejju John Laws, aħna. Jiena qed ngħidlek daqqet miegħu toqgħodx tgħidli l-lukandiex. L-importanza mhix ħaġa. M'hemmx għalfejn. M'hemmx għalfejn. Għax għandi xi semmi kieku u kont immur ndoq miegħu. Il-biċċa kbira konna mmur ndoq it-tlieta u l-ġimgħa. U meta ngħidu l-lukandi tagħnu kien isir? Da żgur jannu b'kollu sa kienu. Spiritu pront? Spiritu pront tagħna fil-għoli, għax ikun hemm Martin jisimgħuna. U kien janni ġollos kien janni la mara wkoll. Janni bħal mara propja. Isma'. Per eżempju, s-Surġent jibdelu. U l-Laws ikomplija. Imma jidħol dak ma jarax il-wiċċu ma jarfux minn mara. Il-John Laws. Il-nofsanja l kien jagħmlu? Le, nofsanja kif tajtent, imma nofs spiritu pront. Ġifier mhix nofs tal-għoli. Tebejjajt l-ġistrofi, il-Surġent. Mbagħad il-ġistrofi komplihom John Laws. Ma kienu jieħdu biex il-binhom. Issa, ma kienx ikun hemm turisti barranin fil-lukandi? Turisti u kemm ikun hemm turisti? Għala kif kienu jifhmuhom? Għax is-Surġent kien jagħni xi tnejn bl-Ingliż ukoll. Fimtek kien. Kien jagħni xi tnejn bl-Ingliż ukoll. Allura jiena jagħni bl-Ingliż u jagħni bil-Malti. U jagħni biex jagħni ndoqlu kont. Qed tifhem? Dak kellu waħda tal-kunjat għamiltu yin, għamiltu diskora x-xarar. Insomma, l-John Laws għamiltu iktar hu. John Laws inti tafu. Tajjeb minn kollox għandu l-leħen, ksur, vuċi, tul, għandu l-bit tajjeb. Xie għansu iktar. Xejju. Issa inti għandek direta kbira. Kemm ilek tiftakru li bdew jgħannu bl-Ingliż? Tiftakru xejn? Taf eżal bejwet ieħor. Jena bl-Ingliż. Mwara l-gwerra żgur naħseb. Mwara żgur. Mhux qabel u veru. Mwara żgur.
Għaxej wara gwerra mbagħad bdejt indoq da xi rġajt. Sewa. U pereżempju qabel il-gwerra kalzunetta kon indoq jien. Sewa. Pereżempju taf kien hawn dat ta' George Forbes, Sindier daw l-affarijiet. Qed tifhem? Sewa. Jiġifieri għana bl-Ingliż fil-lugandi bismajtum biss. Sewa. U kif għadin ngħidu qisu fil-ħamsinijiet bej wieħed joħroġ veru. Ta' żgur. Sewa. Għax biex tagħni bl-Ingliżu. Bil-motu. Tajjeb. Ara, l-għana fid-Dani laqas ma naf dal-axħar għandna bl-Ingliż jew bit-Taljan ġamel. Bit-Taljan, dak għal Bit-Taljan, id-Dani. Konna morna it-tiri Sardinja, u meħtu għal-men kien niskop li wieħed jikkomunika. Ma ċukku tal-fjuri? Iva. U fil-fat mar tajjeb, żgur. Pero kif ngħidlek, ġifieri sew smajthom jgħidu kollox, ku ma nafxu. Li għandna tajjeb bit-Taljan ukoll. Sew ritmu, naturalment ukoll aħna esperimentajna u koll kienem xie Taljani għednom biex jisimawa u fehmuwa u għġbitom, allura għadrent l-udjenza mbagħad żgur li morru tajjeb. Jena kon sejru koll, inti taf. Ma jena mis-safar nibżaw. U niddajjar. Jena anke l-Awstralja batu biex nitlanki b'xej u ħija jgħatem. Ma ngħidlek is-sewa t-teqtwila u nibżaw, la nibżaw. Ħalli nisimaw silt oħra mid-daq tiegħek. Sewa ġan, ma dika xisima li għedin smajnes? Di, aħna nedulu Faber Nofson da. Sewa. Imma da semmen il-bdewa. Sewa. Għadda qabel kienu jidu fuq il-bdewa. U anki da ħafna fuq il-bdewa. Iva. Għax ma tafxent darba kien inventa Charles Camilleri tal-bdewa. U da fanni polemi kumpanjani jaw u tuni paċ. Għalli nsamu iktar bdewa, għax tiġba ħafna. Issa, għamnija semmina bdewa, da Faber Nofson. Ġan, l-axar kommentix il-program bħassoltu jalaq malajr. Nitkellmu ħaġa zira fuq Salvo Caruana, għasik, kifat li inti, u kikonna ħin, f'kas nkunu darbohra fuq Fredo Lawċi. Salvo, fuq Salvo. Le, Salvo doq mit-tajbin, għax doq anke mużga kien dak, maħdux ħaj miskin għalli għaffellu. Min fej kien dak? Dak kien minn ħamrun kol, meħdejja. U prim kien doq? Kien doq primi, kien jaħdim u farsi għad niftakar. Insomma, dak kien doq tajjeb ħafna ta' pero ma tantx kien umur fil-ħwienet. Dal-ħar kien joqgħod lejl imsida. Kien doq ma' Zeppi Ħarbat. Kien jikkumpanjahu. Insomma, u kien hemm l-iskarp jikkumpanjah, insomma.
Da Salvu Karwana u kellu ħuġuġi wkoll. Kollha m'għadhom xejn dawk tal-tesemi. Ma taw kollha kienu bajjem seken. Kollha taw semhom għadda u veru. Kollha. L-iktar kien jgħidu ekku. Però kellu l-mużika wkoll da Salvu. Ejwa. Imma battalja tal-lana bħala. Jagħmlu qedu l-prejja. Kelma żgħira fuq Fredu Lawċi. Fredu Lawċi kont indoq miegħu pereżempju il-Busket, ħadni għawdex. Insomma, filmijiet Malta u kollu. U darba Monna Radio City, bida Janni, insomma, u da ħalet tratt u bil-kittara mi jidoq, imma tabaċ jidoq, għaxu Janni u l-kittara xej u għeda, basta għeda fonu. U Fredu x'kien Janni? Għax kien wieħed mill-iktar popolari. Ejwa, kien Janni daw stejjer imbarazzijiet. Makjetti ju? Ejwa, daw kien Janni biss xilbqija. Bħala spiritu pront ma kienxu, imma kien jaf ħafna skolu jirranġa. Għaddik talmek u. Kien dirt għandaw l-affarijiet. Per eżempju, nkella ħafna daqmen tijaw, miex melodija tal-għana. U kont insomma dax, kien ħabbib mal-bombinu u konna morru flimkienu. Sinti taħseb li dana ma tantx kellu żmien? Ma tantx. Kien zaħir. Zaħir ħafna. Zaħir. Sada, min taħseb li għax kien fl-iskola, kien daqseg popolari, kien kapaċi laqqal? Le, miex għax fl-iskola, kien kapaċi minn muħu. Kien ħu plana. U kien kapaċi jivvinta minn muħu. Bħal meta jiddu dawla għannejja, jannu spiritu pront. Titkun kapaċi biex jitqabel. Għax da meċen billi najdu għana, titkun kapaċi muħuk tajb biex tqabel, għax biex tambel sijana jew saħtejn, u ma taħx waħda bħal-wara. Jitu kollok muħuk tajb u. Bħanna l-prej meta nfittxum dak l-ħin, jitu kollok muħuk tajb u għalju. Ġan, ringrazzjak, sarena ħin, tibda xinkomplu kallariet il-ġemad diela. Ringrazzjakom u nsedinkom għal-program tal-ġemad diela.